Il-Kumpanija Nazzjonali tat-Teatru Teatru Malta nediet il-programm tal-istaġun il-ġdid tagħha għall-ħarifa u x-xitwa illi ġejjin. Dan l-ewwel programm minn wara li faqgħet il-pandemija. U fi kliem id-direttur artistiku Xon Buħaġar se jaqgħad anke l-wirt tal-Gżejjer Maltin. Għandna proġetti fuq Oliver Friġġieri, fuq Manuel Demek, fuq Tony Drago, fosta anka workshops u inizjattivi oħra bħal trikki trakki mat-tfal. Aħna l-Kumpanija Nazzjonali tat-Teatru Teatru Malta, ġifieri l-Kumpanija Nazzjonali tanni jesem barra, ġivin ħeġġeġ li jitlu fuq il-websajt tagħna u jaraw issa kif it-teatru ħajarġa jasal għandhom. Buħaġar ħabbar ukoll li fl-aħħar ottubru Malta se tilqa l-Konvenzjoni Ewropea tat-Teatru fejn professjonisti minn teatri pubbliċi madwar l-Ewropa se jiddiskutu il-preżent u l-futur tat-teatru. L-European Theatre Convention hija l-akbar għaqda ta' teatri pubbliċi fl-Ewropa. U dawn ġejjin hawn fl-ewwel konferenza sħiħa waqt il-pandemija, tista' tgħid jew kważi wara l-pandemija, biex jiddiskutu l-futur tat-teatru u l-preżent tat-teatru u dan se jiġi preżentat bħala parti mill-Future of Europe Conference. Jiġifieri l-futur tat-teatru fl-Ewropa se jiġi diskussaw Malta, se jkun hemm Maltin jattendu naħseb illi tpoġġina fuq pjattaforma internazzjonali li qatt ma konna fuqha. Il-Ministru għall-Arti Jose Herrera fisser l-importanza ta' dan il-qasam illi fi kliemu jaf ikun l-aqwa mod kif l-attività ekonomika u s-soċjali tirpilja wara l-pandemija. Jiena impressjonat ħafna naturalment dan il-programm u ħajkompli jgħin il-Malta toħroġ mill-Covid. Biex intoħroġ mill-Covid u tkattar l-attività ekonomika, naħseb il-kultura, settur kulturali u l-aqwa settur għaliex tikkrea good feel factor, toħroġ in-nies mid-djar, għall-qorti ġenera attività ekonomika u soċjali.